It-tielet protesta f'xarejn. Simon Busuttil ħabbar li s-sibt filgħodu se jkun qed jipprotesta kontra l-korruzzjoni fil-Belt Valletta. Wara li tilef il-vot ta' sfiduċa li ressaq fil-Gvern u tilef il-vot ta' sfiduċa f'Konrad Mizzi li tressa wara ftehim mad-deputat indipendenti Marlin Farrugia, Simon Busuttil ħabbar li se jerġa' jipprotesta dwar l-istess ħaġa permezz ta' Twitter. Protesta organizzata minn grupp ta' ftit nies li jgħidu li jirrappreżentaw lis-soċjetà ċivili. Kulħadd jaf li biex il-protesta tas-sibt tkun waħda fejn ikun hemm xi ftit attendenza hemm bżonn l-appoġġ tal-Partit Nazzjonalista. Biex jagħmel dan ċar, Simon Busuttil kiteb fuq Twitter fejn qal li se jmur il-protesta kontra l-korruzzjoni. Miegħu mistennija jattendu numru ta' persuni oħra mill-Grupp Parlamentari Nazzjonalista b'imkejjen fid-Dar Ċentrali saħansitra jsostnu li għaddej sforz biex jikkonvinċu kemm jista' jkun persuni minn kumitati distrettwali u lokali biex huma wkoll jattendu. Dan fil-waqt li qed tingħata ordni stretta biex ma jittieħdux imkattar tal-Partit Nazzjonalista biex wara Simon Busuttil ikun jista' jgħid li l-protesta kienet b'saħħitha anke jekk ma kienitx organizzata mill-Partit Nazzjonalista.